Fil-katekezi tagħna llum eżistija xtaqt li nirrifletti ftit ma'kom hekk dwar it-tema tal-paċi fil-ħajja tagħna. Mod speċjali l-paċi fil-kuntest anke ta' xi siltiet mit-Testament il-ġdid li aħna nsibu. X'qed nitlaq mill-ittra ta' San Pawl lir-Rumani meta f'kapitlu 1 vers 7 San Pawl jikteb lill-insara ġewwa Ruma dan il-kliem: lill-maħbubin ta' Alla li jinsabu Ruma, imsejħin biex ikunu qaddisin. Grazzja lilkom u slim mingħand Alla missierna u Sidna Ġesu Kristu. L-ewwel riflessjoni x'qed naqsam magħkom hija din. Il-paċi hija rigal ta' Alla l-Missier lilna il-qaddisin tiegħu, jew aħjar lilna li aħna msejħin li nkunu qaddisin, jew aħjar aħna li aħna il-maħbubin ta' Alla. San Pawl hekk jindirizza lill-insara ġewwa Ruma, il-maħbubin ta' Alla. U din nixtieqek sabiex inti tħossha verament fil-qalb tiegħek għażisija waħdi. Li Alla l-Missier ħares lejk bħala liben il-bint maħbuba tiegħu. U dak li rid jagħtik Alla l-Missier fil-ħajja tiegħek hija l-paċi. Il-Missier irid jagħtik din il-paċi f'qalbek, din il-paċi fil-ħajja tiegħek. L-istess Pawlu fl-ittra tiegħu l-Efesin imbagħad f'kapitlu 2 f'rus 13 u 14 jgħidilna dan: imma issa fi Kristu Ġesu, intom li darba kontu l-bot, issa tqarribtu bis-saħħa tad-dem ta' Kristu. Kristu hu islim tagħna, u li minna tnejn jagħmel poplu wieħed, billi ġarra fil-ħajt li kien jifridna, il-mibeda ta' bejnietna, u ħassar bis-sagrifiċċju ta' ġismu. Mela hekk fit-tra li r-Rumani eżistija toħroġ il-paċi bħala rigal ta' Alla l-Missier, fl-ittra lill-Efesin joħroġ biċ-ċar x'inhu dan ir-rigal ta' Alla l-Missier, x'inhi din il-paċi vera. Din il-paċi vera hija Ġesu Kristu fil-ħajja tagħna. Pawlu jagħmilha ċara, Efesin 2:14. Kristu hu islim tagħna. Min eżistijej. Il-paċi li jrid jagħtik il-Missier mhijiex xi paċi li tmur lil minn Ġesu, mhijiex paċi li tista' tkun f'ħajtek mingħajr Ġesu. Mellek m'hemmx Ġesu fil-ħajja tagħna ma jistax ikollna din il-paċi li l-Missier irid jagħtina. Mingħajr Ġesu f'ħajjitna eżistijej, il-paċi f'ħajjitna u f'qalbna mhijiex sejra tkun hemmhekk. Ġesu irid ikun il-paċi vera tiegħek. Mhux il-paċi li tagħtina d-dinja, dik li hija paċi li tidher minn barra imma minn ġewwa ma tkun paċi xejn. Imma l-paċi li huwa l-istess iben Alla fil-ħajja tiegħek. U allura eżissija soħti. F'dawk l-areas tal-ħajja tiegħek fejn tħoss li l-paċi mhijiex preżenti, il-mistoqsija tiegħek għal kif se nsib il-paċi f'ħajti hija: Ġesu qiegħed f'dik l-area tal-ħajja tiegħi. Ġesu qiegħed hemmhekk fil-ħajja tiegħi. Jekk tħoss li m'għandekx paċi fil-familja, saqsija: Ġesu hu preżenti fil-familja. Jekk tħoss li m'hemmx paċi bejnek u bejn martek, saqsija: Ġesu hu preżenti bejni u bejn marti, bejni u bejn żewġi. Jekk tħoss li m'hemmx paċi fuq il-post tax-xogħol, saqsija: Ġesu hu preżenti fuq il-post tax-xogħol tiegħi. Jekk tħoss li m'għandekx paċi f'moħħok, saqsija: Ġesu hu preżenti fil-moħħ tiegħek, ċe l-moħħ tiegħek inti qed tpoġġih taħt l-ubbidjenza lejn Kristu jew il-moħħ tiegħek jaħseb kif irid hu, jirraġuna kif irid hu, il-moħħ tiegħek jaħseb li jrid hu huwa tajjeb. Moħħok qiegħed taħt il-ħakma tal-imħabba ta' Ġesu fil-ħajja tiegħek. Mingħajr Ġesu eżistijej ma jistax ikollna l-paċi vera, il-paċi li tibqa'. San Pawl ikompli jgħidilna wkoll eżistijej illi din il-paċi mhijiex biss rigal tal-Missier, mhijiex biss il-persuna ta' Ġesu, per hija wkoll il-frott tal-Ispiritu Santu fil-ħajja tagħna.
Fl-ittra l-Galatin kapitlu 5 vrus 22 u 23 San Pawl jiktebek. Il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, il-għena, is-slim, is-sabar, il-ħniena, it-tieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan. Propju il-slim San Pawl jgħid li huwa frott tal-preżenza tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Mela raw eżistijaj kif il-paċi hija rigal ta' Alla Trinità. Hija rigal tal-Missier, hija l-persuna tal-Iben u hija l-frott tal-Ispirtu. Ir-relazzjoni tagħna mal Trinità eżistijaj propju daħħalna f'din ix-xalom, f'din il-paċi kbira illi Alla l-imbierek irid jagħtina. Meta qegħdin ngħidu allura li l-paċi hija rigal tal-Missier, tfisser li aħna rridu nkunu wlied. Jekk jiena minix iben Alla, jekk jien minix bint Alla, jien ma sax ikolli l-paċi fija. Jekk il-paċi hija Ġesu, allura jfisser jiena rrid inkun fi Kristu. Kull ma nagħmel, kull ma naħseb, kull ma ngħid, kull ma nixtieq irid ikun f'Ġesu fil-ħajja tiegħi. U jekk il-paċi hija frott tal-Ispirtu Santu, allura l-Ispirtu Santu eżistijaj. Wieħed mill-iktar mumenti fejn l-Ispirtu ta' Alla jaħdem fil-qalb tal-bniedem huwa fit-talb. Interessanti eżistijaj li l-ħidma tal-Ispirtu Santu nsibuha primarjament fil-ħajja tat-talb, fil-ħajja tal-qaddisin, fil-moviment tar-ruħ li għaddi ġewwa fihom. Li huwa importanti ħafna nifhmu eżistijaj għalhekk il-meta aħna nitolbu insibu ċerta paċi. Għaliex hija frott tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Meta aħna nitolbu, aħna nirċievu l-Ispirtu Santu f'kull talb li aħna nagħmlu. Kemm fil-qudies, kemm fir-rużarju, kemm fit-talb privat, fil-liturġija tal-Knisja, aħna t-talb jiftaħna kontinwament għal preżenza ħajja tal-Ispirtu Qaddis fil-ħajja tagħna. U allura il-paċi li aħna inħossu fit-talb hija frott tal-Ispirtu Santu li nirċievu fit-talb. U għalhekk il-bżonn eżisti li aħna nitolbu lill-Ispirtu Qaddis anke fejn hemm il-gwerer, fejn hemm id-disgwid, fejn hemm in-nuqqas ta' ftehim, fejn hemm in-nuqqas ta' paċi, għaliex hu iġib il-paċi. U l-Ispirtu Santu jiġi eżistijaj fejn Ġesu huwa aċċettat bħala s-Sit u s-Salvatur tal-ħajja tagħna. Iktar ma naċċettaw il-Ġesu, iktar Ġesu jonfoħ fina id-don tal-Ispirtu tiegħu. Li aħna kontinwament għandna bżonn nitolbu mill-ġdid dan id-don tal-Ispirtu Santu, għaliex aħna mhux dejjem miftuħa lih, mhux dejjem konxi tal-preżenza tiegħu. Ma ngħidulux biex jiġi għax mhux qiegħed hemm, imma propju biex jiftaħ aktar lilna għall-preżenza tiegħu. Lilin minn Alla Trinità eżistijaj, allura lilin milli nkun iben, lilin milli jkolli Ġesu, lilin milli nitlob, jien ma jistax ikolli din il-paċi fil-ħajja tiegħi. Omna Marija li għandha relazzjoni partikolari ma' Trinità Qaddisa, għaliex il-Madonna hija il-bint tal-Missier, hija l-iben u l-arusa tal-Ispirtu, il-Madonna nistgħu nsejħula is-Sultana tal-Paċi, kif għandna anke l-aħħar invokazzjoni li ngħidula fil-litanija tar-Rużarju Mqaddes. Is-Sultana tal-Paċi. Għaliex hija is-Sultana tal-Paċi? Propju għaliex Marija hija bint il-Missier u l-Missier irid jagħtina din il-paċi, hija l-iben u l-iben u l-paċi Ġesu nnifsu kif diġà rajna u hija l-arusa tal-Ispirtu li l-frotti huwa l-paċi. Ġifieri f'Marija l-ewwel ħaġa issaltan din il-paċi li huwa Alla. U Marija s-Sultana tal-Paċi għaliex hija tiġi dejjem iġġib il-paċi fid-dinja. Il-paċi li ġġib Marija hija dejjem frott it-talb, hija dejjem frott l-aqda ma' Ġesu, hija dejjem frott lejxien tal-Mammudija tagħna li aħna uliet il-Missier. Marija hija s-Sultana tal-Paċi u permezz tar-Rużarju li huwa talba l-paċi fil-ħajja tagħna familjari, il-ħajja tal-pajjiż, il-ħajja tad-dinja, l-umanità li tkun medda. Permezz tar-Rużarju Mqaddes il-Madonna daħħalna f'di relazzjoni mal-Alla Trinità li jagħtina kontinwament il-paċi tiegħu. U għalhekk eżisti Marija hija din it-triq għall-paċi fil-ħajja tagħna. Min sib il-Marija f'ħajtu, isib il-paċi vera. Għaliex il-Madonna teħdu għand il-Missier, għand l-iben u għand l-Ispirtu Qaddis. Kemm għandna bżonn eżistijaj, anke meta nħossuna dejjem minn nuqqas ta' paċi b'mod privat, personali, fil-komunità, fil-parroċċja, fil-familja, fix-xogħol, fil-pajjiż, fil-Knisja,
induru lejn il-Madonna bħala s-Sultana tal-Paċi u tatina il-paċi vera. Dik il-paċi li Ġesu ħallas prezz biex inti jkollok. Ġesu meta jqum il-mowt l-ewwel ħaġa li jagħmel meta jidher l-apposta jidhom il-paċi magħkom. Din il-paċi hija frott tal-passjoni il-mowt u l-qawwien ta' Ġesu. Għax din il-paċi hija l-erda ta' dnub tal-ħażen fil-ħajja tal-bniedem li terġa' ġib din l-erda allura meta l-ħażen jispiċċa din l-armonija ta' Alla. Il-paċi hija frott is-salvazzjoni li Alla jagħtina. Il-paċi hija din l-armonija, din l-aqda mill-ġdid miegħi nnifsi, l-aqda Alla, l-aqda maħuti fuq din l-art, l-aqda mal-ħolqien. Din l-armonija sħiħa terġa' ġib dan is-sens ta' well-being, ta' din il-paċi li Alla fil-ħajja tagħna. Din il-paċi f'qalbna tiegħi hija paċi nazzarda ngħidilha straordinarja. San Pawl fl-ittra tiegħu il-Filippin kapitlu 4 vers 7 jgħidlek: u slim ta' Alla, slim li għaddi kull ma jmuħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Is-slim ta' Alla, slim li għaddi kull ma l-moħħ jista' jifhem. Dan nislim li l-muleri tagħtina imur li lem il-loġika umana u għaliex eżisti kif nifhimha jien hija din. Ħafna drabi aħna naħsbu li l-paċi hija in-nuqqas ta' nkwiet fil-ħajja tiegħi. Jien m'għandix inkwiet, jien m'għandix disgwit u allura hekk inkun fil-paċi. Imma is-slim li jagħtina Ġesu li jmur lilin milli aħna nistgħu nifhmu mhuwiex il-paċi ta' mingħajr inkwiet, imma li jista' jkollok il-paċi anke meta tkun fl-inkwiet. Li jista' jkollok il-paċi fil-mart, jista' jkollok il-paċi fid-dbatija, jista' jkollok il-paċi anke meta qed tgħaddi mill-iktar mumenti jibsa fil-ħajja tiegħek. Għaliex il-paċi ta' Ġesu ma tiddependix minn dak li jiġri f'ħajtek. Il-paċi ta' Ġesu hija dak li hemm f'qalbek, f'ruħek, mhux madwarek. Il-paċi ta' Ġesu hija minn ġewwa l-barra mhux minn barra l-ġewwa. U din eżisti nix nagħmlilkom ħafna kuraġġ u minn qalbi nix nagħmlilkom kuraġġ għaliex ntajt ma' ħafna nies li qegħdin ibatu fil-ħajja tagħhom. U naħsbu li l-paċi ħansibuha biss jekk jitbidlu ċ-ċirkostanzi ta' ħajti. Jalla, u nitlob għalikom għal dan u mill-qalb qed ngħidha. Però r-realtà turina il-ċirkustanzi ta' ħajjitna mhux dejjem jitbidlu anke meta nitolbu. Però li jiena żgur li ċ-ċirkustanzi ta' qalbek jistgħu jitbidlu dejjem meta titlob. Għaliex anke fid-dbatija Ġesu jista' jagħtik il-paċi tiegħu li ħadd ma jista' jagħtilek u din l-ebda moħħ mhux sejjer jifhimha, din titidduqa biex tkun taf xi ġifieri. Titidduqa biex tkun taf xi ġifieri jista' jkollok il-paċi fis-sofferenza u mal-paċi nżidu l-frott kollu tal-ispirtu, l-imħabba, l-erf, it-tieba, rasa neħlewa. Għaliex għax hija frott Alla, mhijiex frott tiegħek. U aħna għandna bżonn ninfettwu eżistijej għal dak li Alla jista' jagħmel fil-ħajja tagħna. Alla huwa vera. Ġesu jeżisti. Ġesu ħaj. Ġesu qam il-mewt. Ġesu nistgħu niltaqgħu miegħu llum. Aħna llum eżistijej, illum hija, llum oħti. Inti tista' nintaqa' ma' Ġesu li lilek jista' jagħtik il-paċi fil-mart tiegħek, jista' jagħtik il-paċi fid-diffikultà li għaddej minnha, jista' jagħtik il-paċi fis-sofferenza. Anke jekk mhux dejjem jitbidlu ċirkustanzi minn barra eżistijej. Imma l-mulejk dejjem jista' jiltaqa' miegħek u nixtieq nagħmilek kuraġġ trement illum. Alla u ħanin miegħek. Jekk iddur lejh żgur jagħtik il-paċi lura f'qalbek. Biss int kull lest li tċedi kollox lil Ġesu. Sakemm int tibqa' żomm l-affarijiet għalik ma tistax tirċievi l-paċi ta' Ġesu. Tittiżvojtja lilek innifsek, titċedi kollox, titgħidlu mulej din inħallija f'idejk u mhux toqgħod toħodlu lura. Titlaqa kompletament f'idejh, tintelaq bħal tarbija f'oġor omma, tittabbanduna lilek innifsek f'idejh. Hemmhekk li tesperjenza l-paċi. Sakemm tibqa' żomma f'idejk, problema, weġa, marda, mument ta' disgwit, ħatibqa' bir-rabja f'qalbek. ħatibqa' bil-pika, ħatibqa' bis-supervja, ħatibqa' li titgħaddi tiegħek, ħatibqa' tgħid imma li x'għamluli hekk, għaliex weġġawni. U mhux qed ngħid li għandek tort ta' għaliex meta tweġġa' tkun imweġġa fil-ħajja. Imma jekk ħatibqa' żomm dan kollu għandek, allura mhux se jkollok il-paċi hija. Ġesu qed jistiednek, isu qed jgħidlek issa.
binti, ibni, għati kollox lili, ċedi kollox lili u ħalli lili natik il-paċi vera, jina ħajja, jina s-salvatur tijak, jina eżisti. Irrid natik il-paċi li jinti ma tistax tifhimha b'moħħok, imma tista' tesperjenza fil-qalb tiegħek. Mela qegħdin ngħidu eżisti li l-paċi hija rigal tal-Trinità, Marija bħala s-Sultana tal-Paċi tinterċedi għalina mo speċjali bir-Rużarju mqaddes għal dan id-don tal-paċi. Tret punt li qed ngħid magħkom huwa li din il-paċi hija straordinarja tmur lil hinn mill-moħħ jista' jifhem. Ir-raba punt, ir-raba aspett li xtaqt naqsam magħkom dwar din il-paċi, kif din il-paċi jeżisti li nżommu din il-paċi f'qalbna hija għodda kbira kontra ix-xitan fil-ħajja tagħna. Jekk int ma tridx li x-xitan waqqek fid-dnub u jerbaħlek, żomm il-paċi fil-qalb tiegħek li għatik Ġesu. Isimgħu San Pawl xeddilna fl-ittra tiegħu Rumani kapitlu 16 vers 20. Alla taslim ma jdumx ma jisħaq taqt riġlejkom lil-Satana. Alla taslim ma jdumx ma jisħaq taħt riġlejkom lil-Satana. Kelma qawwija sistiji. Wan taħt riġlejkom. Hekk kif aħna mdorina raw l-Immakulata Konċizzjoni li qed tisħaq ix-xitan fl-ikonografija Marjana b'saqajja. Aħna eżistijaj fi Kristu dik is-sieq li taħtna jiġi misħuq Satana. Aħna għandna awtorità fuq ix-xitan fil-ħajja tagħna. Xitan jibża minnek, jibża minni. Mhux int tibża minnu u jibża minnek. U min se jisħaq lil Satana taħt riġlejk? Alla taslim. Jekk kien titlef din il-paċi imma, xitan jagħmel festa bik. Il-paċi f'qalbek hija ġlieda kbira kontra x-xitan, għax ix-xitan m'għandux din il-paċi. Biex inkompli nurikom dil-verità, biex nħodkom fl-ittra l-Efesin ta' San Pawl, meta f'kapitlu 6 vers 13 sa vers 17 jgħidilna dal-kliem. Ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla, ħalli tkunu tistgħu tieqfu fi żmien il-ħażen u wara li tkunu għamiltu ħilitkom kollha iżommu waqfin. Żommu sħiħ mela ħażmu ġenbejkom bil-verità. Ilbsu l-kurazza tal-ġustizzja. Xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Evanġelu taslim. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li biha tistgħu titfu l-vleġeġ kollha tan-nar tal-ħażin, ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni waqbdu x-xabra tal-Ispirtu li hija l-kelma t'Alla. San Paolo qed jiddeskrivi ġlieda max-xitan bħala soldat Ruman u jaqbad id-diversi biċċiet tal-armatura ta' soldat Ruman u jagħtihom tifsira spiritwali. Is-sandli, il-qorq tas-soldat Ruman, San Paolo qablu mal-Vanġelu taslim. Il-Vanġelu tal-paċi. Fil-kelma tal-Anna kemm huma sbieħ dawk ir-riġlejn li jxandru l-kelma. Ġifieri, il-xandir tal-kelma imqabla mal-qorq hawnhekk hija il-xandir tal-Vanġelu tal-paċi, għaliex għax Ġesu l-paċi, il-paċi li ġabilna bis-salvazzjoni tiegħu. Li aħna allura eżistej nkunu ħabbara tal-inżommu l-paċi f'qalbna u li nkunu ħabbara tal-paċi fil-ħajja tagħna, dik tatina arma qawwija kontra l-ingan tax-xitan. Ix-xitan li ma jġibx paċi, ix-xitan iġib firdiet, ix-xitan iġib gideb, ix-xitan iġib id-dwejja f'qalb in-nies, imma l-Vanġelu tal-paċi iġib il-ferħ, iġib l-aqda mill-ġdid. U meta aħna eżistijej, il-ħames aspett li xtaqt nsemmu nagħlaq bih, meta aħna eżistijej, allura nieħdu fuqna din it-tħabbira tal-paċi, insiru evanġelizzaturi permezz tal-paċi, imbagħad allura insiru tassew u nġibu ruħna bħala uli Alla. Araw Ġesu f'San Mattew kapitlu 10 vrus 12 u 13 jgħidilna. Meta tiħtlu f'dar, dan qed jgħidha lill-apostli f'kuntest li qed jevanġelizzaw. Meta tiħtlu f'dar selmu lin-nies tagħha. U jekk tkun dar li xirqilha, ħajjiġi fuq aslim tagħkom. Imma jekk tkun dar li ma jixirqilix, ħajerġgħu lura għandkom islim tagħkom. Mela, meta qed nevanġelizzaw aħna rridu waslu l-paċi lin-nies. Li inti tagħti il-paċi, tkun persuna ta' paċi, ġib il-paċi f'ħadd ieħor, inti tkun evanġelizzatur. Qed ixxandar lil Ġesu.
Sal-punt li Ġesu waħda mill-beatitudnijiet sa Mattew kapitlu 5 vers 10 jgħidilna ħennin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu li Alla. Mela mill-paċi fil-qalb tiegħek bħala rigal tal Trinità u bl-interċessjoni ta' Omna Marija, din il-paċi straordinarja li ġlida kontra x-xitan, issir aħbar li inti titagħtiha l-oħrajn u ssir evanġelizzatur missjonarju ta' din il-paċi li tiġi minn Alla f'dinja li ħafna drabi trid il-paċi mingħajr Alla. Hemmhekk biss eżisti aħna rridu nirrealizzaw li parti mis-sejħa tagħna li nkunu evanġelizzaturi hija li aħna inwasslu din il-paċi lil dawk li m'għandhomx il-paċi f'qalbhom għax m'għandhomx il-Alla. Mod eżisti kif aħna nistgħu inwasslu lil Ġesu fi żminijietna. Mhux billi nikkundannaw in-nies fil-ħażin tan-nub tagħhom, imma billi tgħidulhom isma'. Ir-realtà li qed tgħix fiha int qiegħda tħallilek paċi ta' vera f'qalbek? Mhux pjaċir tal-mument, paċi li tibqa'. Jgħidulek illi m'hemmx paċi vera f'ħajjithom. Dak ikun il-mument li b'ħafna mħabba u delikatezza mhux kundanni u ġudizzju, b'ħafna ħniena li n-nies ngħidulhom isma' Ġesu jrid jagħtik il-paċi tiegħu. Paċi li tmur lilin milli inti tista' timmaġina qabel ma dduqha ma tkunx tafa. U l-mument meta aħna nistgħu nofrulhom li jiltaqgħu ma' Ġesu. Allura l-mument li nistgħu nistidnuhom għall-mument ta' talb, mument li jekk hu possibbli nistidnuhom għall-mument ta' qrar. Interessanti li fl-assoluzzjoni fil-qrar is-saċerdot jgħidilna li mulej jaħfirlek dnubietek u jagħtik is-sliem. Il-frott tal-qrar hija il-paċi fil-qalb tiegħek li inti rċievi mill-ġdid din il-paċi f'ħajtek. Għallu resisti importanti li aħna niġbdu n-nies li Ġesu biex jirċievu l-paċi fil-ħajja tagħhom. Imma l-ewwel aħna rridu nkunu konvinti li dan Alla u il-paċi tagħna li mingħajru mhux se jkollna dik il-paċi vera ma jfissirx ma jkunx inkwiet, imma jkollna l-paċi fl-inkwiet. Meta aħna nagħmlu dell-esperjenza nkunu konvinti, allura nagħmlu minn kollox, nitħeġġu nitqawwu biex bħala ulied verità Alla aħna dawħutna li m'għandhomx il-paċi f'qalbhom mhux nikkundannawhom imma nistidnuhom biex jagħmlu din l-esperjenza tal-paċi fil-ħajja tagħhom.